Il-Prinjolata, diżerta tradizzjonali għaż-żminijiet tal-Karnival li jagħmlu għaliha ħafna nies. Ħelwa manna, xprunata minn eruq sqallin u ġejja mill-kelma pinjolata, diżerta li tieħu proċess pjuttost twil sabiex issir. Fl-modi li kien jiġri huwa li peress li l-Karnival jiġi qabel ir-Randan u matul l-40 jum tar-Randan ma kienx jittiekel ħelu, id-dulċira kienu jaqbdu il-kejk, l-ispanġ u l-gallettini li jkunu se jmorru għarrimi u jafġuhom mal-krema. Ek propju inħolqot il-prinjolata. Tradizzjonalment il-prinjolata hija magħmula minn gallettina bil-qoxra tal-lumi. Iżda hawn min iħobb juża wkoll spanġ sabiex tiġi aktar radba. Dawn imbagħad jitħaltu ma' meringa Taljana, krema, konfettura, prinjol jew lews li jiġi użat kemm fuq ġewwa u anke fuq barra. Net News żar żewġ ħwienet prominenti tal-ħelu fejn tkellem mad-dulċier Paolo Borg Bonaci illi spjegalna fid-dettall id-diversi proċessi sabiex issir prinjolata kif ukoll l-oriġini tagħha. Illum il-ġurnata hawn min ukoll qedjesperimenta naqra bit-tomiet u meta ħallet naqra pistaċċo pereżempju tiegħek daqsxejn tomata pistaċċo, però l-prinjolata oriġinali teqpa' dik illi għandek it-toma tal-ixkuma, it-toma tal-krema, krema tal-butir, intuha wkoll anke xi kulħadd ikollu r-riċetta tiegħu, is-sigriti tiegħu sewwa. U ħelu li jiena lija waħda mill-iktar ħelu illi nħobb, ġifier meta jasal il-Karnival jibda il-prinjolata jkun tarani nitbissem iktar. Tkellimna wkoll ma' Steven Bonello li huwa pastry chef Turnan li spjegalna kif id-domanda fi żmien tal-Karnival għal din id-deżerta hija waħda għolja ħafna, tant li f'ġurnata waħda biss ġieli jinbijaw ma' 600 prinjolata. Diversi daqsijiet, slices ta' 120-130 grams, pis ieħor huwa ta' 450 gramma, għandna żżar ukoll il-bols li ħajru l-itfal, il-prinjolata bols, u għandna wkoll size ta' 1.2 kilos, kilo u 200 grams. Il-prinjolata bħal ħlewwiet l-oħrajn assoċjati ma' festi differenti, inkluż il-figolli u ż-Zeppoli ta' San Giuseppe, issir darba f'sena u jgħaddu kemm jgħaddu s-snin. Id-domanda għal din id-deżerta dejjem tkompli tikber.